Kurt Grech li flimkien ma' missieru għaddejjin ġuri fuq l-omiċidju ta' Brendan Patch kien żvela li kien fi stat ta' paniku meta seħħ il-każ u wara l-aggressjoni qabad il-karozza tagħh u mar jaħsilha mid-demm huwa kien qal ukoll li wara mar jipparkja l-karozza il-bogħod. Dan irriżulta minn xhieda li tkun tistabbli mill-arajju quddiem il-mħallef Consuelo Xeri Herrera fit-tielet jum tal-ġuri fejn Joseph Grech ta' 61 sena u ibnu Kurt ta' 31 sena magħruf bħala Innemes jinsabu akkużati li qatlu lil Patch missier ta' 3 tfal li kellu 21 sena u li kien magħruf bħala l-Galalli. Ix-xhud qal li r-residenza tal-familja ta' Grech kienet magħmra bil-kameras tas-sigurtà fuq barra u għalhekk il-pulizija kienu konxi li s-suspettati setgħu jarawhom minn ġewwa qal ukoll li l-missier Joseph Grech kellu rieħa qawwija ta' alkoħol. Ħut l-akkużat Kurt Grech kienu xedu li dakinhar il-familja kollha kienet qed tara t-tiġriet ta' żwiemel il-marsa u kif spiċċaw ħutu telgħu bi żwiemel ir-razzett meta f'xi ħin irċevew telefonata dwar l-argument li kien seħħ bejn ħuhom u Brendan Patch. Kienu qalu li meta waslu d-dar tommhom u ta' missierhom raw lil ħuhom iż-żgħir miksi bid-demm u kellu ferita f'sidru. Wieħed mill-aħwa xiet li kien fi stat ta' paniku qabad il-karozza tagħh u mar jaħsilha mid-demm. Il-vittma kien inqatel quddiem ommu u tfajla tiegħu wara argument bejn iż-żewġ familji. Huwa ngħata 5 daqqiet ta' sikkina b'dik fatali tkun daqqa ta' sikkina f'qalbu. Il-qtil seħħ fi triq Giovanni Barbara. It-tnejn qed jiġu akkużati b'omiċidju volontarju, feriti gravi, pussess ta' sikkina li kisru l-paċi pubblika u l-bonordni u li jeddu nsulentaw lill-qraba tal-vittma. L-att tal-akkuża jgħid li l-vittma kien instab mindut fl-indana ta' blokka ta' appartamenti f'Adira Demm.